Is-sitwazzjoni ta' ġlied kontinwu li tiddomina fil-Partit Nazzjonalista tefet f'pożizzjoni skomda immens lid-deputati nazzjonalisti dan derċar qabel u wara laqgħa ta' grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista din il-ġimgħa. One News taqsal id-deputati dwar il-ġlied intern li qed jiddomina wara d-diskors tal-eks viċi kap nazzjonalista Roberta Rigo u l-kap nazzjonalista Bernard Grech, diskors fejn fih Rigo qal li twarrab mill-Partit Nazzjonalista mit-tmexxija u nies qrib il-kap fil-waqt li ntqallilu li huwa tajjeb biss biex jiġbor il-flus. Quddiem id-dar ċentrali One News taqsa dwar dan li skumdita deret ċara. Taqbel ma' Roberta Rigo li affarijiet fil-Partit Nazzjonalista nbidlu għalla. Sorry, m'għandix kummenti. Onorevoli, taqbel ma' Roberta Rigo li l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista nbidlu għallar? Jiena l-bira smajta Roberta Rigo jitkellem. Dawk għandi l-kummenti x'nagħmel. Affarijiet nbidlu għallar. Qiegħed ftit tard. Grazzi, ma tarax. Sellemlek. Onorevoli, Roberta Rigo qal li l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista nbidlu għallar taqbel. Grazzi ħafna tal-interess tagħkom. One News taqsa wkoll dwar l-appoġġ li sab Roberta Rigo mill-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li jesiġġa li tintrefa' r-responsabbilta illum qabel għada minn dawk li warbu lill-eks viċi kap. Hawnhekk ukoll spikkat l-iskumdità tal-membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Delija qal li ta' Rigo ma tistax tieqafaw. M'għandix kummenti lanqas. Smajtu nimmaġina l-kumment li ta' il-bira u Delija qal li ma tistax tieqafaw. Mhux smajt jitħaddef. Qal li din m'għandix tieqafaw ta' Roberta Rigo. M'għandix kummenti x'nagħmel. Robert Kutajar għallek biex ma tkellemni. Roberta Rigo qal li l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista sejrin għall-art taqbel miegħu dan. Good evening. Grazie. M'għandix kummenti x'nagħmel, grazzi.